Wara ħidma mill-ħaddiema tal-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità taħt il-gwida professjonali tal-Federazzjoni Klabb tal-Buċċi ġie inawgurat l-ewwel pitch tal-Buċċi f'Dar tal-Anzjani f'pajjiżna. Dan il-pitch jinsab fid-Dar tal-Anzjani tal-Imtarfa u fl-implementazzjoni tal-proġett ingħatat attenzjoni partikolari għall-aċċessibilità biex anki anzjani li jkollhom diffikultajiet fiżiċi ikunu jistgħu jipparteċipaw f'dan l-isport, inkluż anzjani f'siġġu tar-roti. Fil-preżenza ta' diversi anzjani dilettanti ta' dan l-isport, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva, Malcolm Paula Ġużgalja, ħabbar li hemm pjani għal proġetti simili f'residenzi tal-anzjani oħrajn. Dan il-pitch mhux biss se jintuża minn residenti fid-Dar tal-Anzjani tal-Imtarfa, imma wkoll minn djar residenzjali oħrajn u anki anzjani li għadhom attivi fil-komunità. Bl-istess mod hemm il-ħsieb li l-istess pitch jintuża minn nisa etajiet oħrajn biex tkun imħeġġa l-integrazzjoni ta' residenti fil-komunità u l-kollaborazzjoni interġenerazzjonali. Proġetti bħal dan huma importanti għall-anzjani għaliex jipprovdu attività fiżika moderata, stimulazzjoni mentali u anki l-opportunità għas-soċjalizzazzjoni. Id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva se jorganizza tournaments fejn anzjani mill-komunità u residenti fid-djar tal-anzjani ikunu jistgħu jintegraw u jieħdu gost flimkien.